Malcolm għandu 19-il sena u jibati minn kundizzjoni rari imsejħa il-PKU. Minħabba din il-kundizzjoni Malcolm ma jistax jiekol ikel li fihom livelli għolja ta' proteina partikolari imsejħa fenolalanin. Dan ifisser li żagħżugħ ma jistax jiekol il-maġġor parti tal-ikel inkluż laħam, ħut u ħalib. U stmat li bħal Malcolm f'Malta hawn biss żewġ każi oħra. Huma jingħataw mediċina biex tipprovdihom bis-sostanzi li ġisimhom għandhom bżonn u li awtomatikament jitilfu peress li ma jistgħux jieklu ħafna mill-ikel. Iżda fl-aħħar ġimgħat l-om ta' dan iż-żagħżugħ, Josette, kellha tgħaddi minn tbatija kbira minħabba l-fatt li ma ingħatax din il-mediċina. Din il-mediċina fiha l-vitamini ġo fiha u bħalissa ilna ġiġa xahar mingħajrha. U t-tifel qed jaqali bla saħħa l-ħin kollu jrid imur jorqodli fejn qabel kien minn wara x-xogħol jitlaq' dejjem issir u jgħinu fi żwiemel qed joqgħodli d-dar il-ħin kollu rieqed. Mingħajr il-mediċina saħħet il-persuni b'din il-kundizzjoni tibda sejra lura. Jgħid li ma ngħidu ma nżidx jgħid li għax ħajjimma ħammu norqod. Is-6:30 ta' filgħaxija ħajmur jorqod tifel ħajalaq fl-19. Il-familja ta' Malcolm ilha minn meta kellu 6 xhur titla l-Ingilterra fuq bażi regolari biex isiru testijiet fuq it-tifel. Dejjem nagħmlu ħilitna minn kollox jiena u r-raġel u għandu żewġ ħutu oħra nieħdu ħsiebu biex isawwaq għandna hekk dejjem għajjin u jrid imur jorqod. Sakemm Malcolm ma kienx qed jingħata din il-mediċina, ommu Josette kienet qed tibża li anke jista' jitkeċċa mix-xogħol minħabba l-kundizzjoni ta' saħħtu. Nibża u jien ma mhux ikeċċiw li mix-xogħol għax isibu li dajjef, jorqodli fuq ix-xogħol. Fil-ġimgħat li t-tifel ma natax il-mediċina, l-om kienet tiġri wara l-awtoritajiet. Inċempel il-gbaratu tal-ministri u jċempluli u kulħadd iċempilli out of stock, issa tiġi, għandek raġun, kulħadd għandek raġun, imma bad bil-matra jfottu li t-tifel bad nibqgħu bir-raġun. Sitwazzjoni li affettwat ukoll lill-om, Josette. Darba vera mort il-baħar anka fuq ix-xogħol kollu nikbit fajlitu u li mallem juħdu ħsiebi, ġifieri vera. Affarijiet ta' hekk ngħidu tawk tal-berda jibni veru, iħobbuk ħafna. Fl-aħħar jiem Malcolm ingħata biżżejjed mediċina għal xahar, l-om issa tispera li f'Jannar ma terġax tgħaddi mill-istess esperjenza.